Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erwieħ tal-familji Ċefaj u Magro. Kellhom eżies qegħdin nibdew in-novena tal-miliet disatijiem oħra l-mulej jkun fostna jiċċelebraw it-twelid għad-dejs tiegħu. Alla li jażel li jsir bniedem biex jibqa' mal-bniedem u biex il-bniedem jingħaqad miegħu. Dan huwa l-misteru li sejrin niċċelebraw. U għalhekk biex inħejju tassew ruħna għal miġja tiegħu fostna jieħu narfu n-nuqqasijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għatina nitolbuko Alla li tista' kollox li il-festa solenni li qegħdin inħejju fġieħ ibnek tkun għalina ta' għajnuna f'din il-ħajja u twassalna għal premju ta' dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' Attru smewit mill-oli. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Jiena l-mulej m'hemmx ieħor ħliefi, jiena sawwart id-dawl u ħlaqt id-dlam, jien nagħmel ir-ris u noħloq id-deni, jiena l-mulej li nagħmel dan kollu. Attru smewit mill-oli u jiraxxa xi sħab il-ġustizzja. Tinfetaħ l-art u timbet is-salvazzjoni u timbet magħha il-ġustizzja. Jiena il-mulej, jiena ħlaqta. Għax dan jgħid il-mulej li ħalaq is-smewiet u li hu tassew Alla li sawwar l-art għamilha u wettaqa. Ma ħalqix qalbaħ, sawwarha biex jagħmlu fija. Jiena hu il-mulej, m'hemm ħadd ħliefi, mhux jiena il-mulej u m'hemm ebda Alla ħliefi. Alla ġust u salvatur u m'hemm ħadd tajni. Duru lejja mill-ġdid trufijiet kollha tal-art u intom tkunu salvi għax jien u Alla ma hemm ħadd ħliefi. Bija nnifsi ħlieft minn fommi ħarġet il-ġustizzja u l-kelma ma terġax lura, għax qudiemi titlewa kull irkoppa, bija jaħlef kull ilsin. Għalija tgħidu, fil-mulej waħdu hemm il-ħaq u l-qawwa, għandu għad jiġu kollha mistħija, dak kollha li nkurlaw għalih. Fil-mulej jissib il-ġustizzja u jitfaħħar in-nisel kollu ta' Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Għas-salmi responsorjali nwieġbu attru smewit mill-oli u jraxxa xi sħab tal-ġustizzja. Attru smewit mill-oli u jraxxa xi sħab il-ġustizzja. Ħanisma' xi jgħid Alla, il-mulej jislim ix-xandar, qrib tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-seb fartna flimkien. Attru smewit mill-oli u jraxxa xi sħab il-ġustizzja. It-tiba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slim jitbewsu, il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Flimkien attru smewit mill-oli u jraxxa xi sħab il-ġustizzja. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wartna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-slim fuq il-passi tiegħu. Flimkien attru smewit mill-oli u jraxxa xi sħab il-ġustizzja. Inqumu bil-wifqa. Alleluja,
Alleluja, Alleluja. Olli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar it-tajba, aw nusik dil-mulej li ġej bil-qawwa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont Luqa. F'dak iż-żmien Ġwanni sejjaħ 2 mid-dixxiepli tiegħu u bagħthom għand il-mulej biex jistaqsuh: Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor? Kif dawk it-tnejn waslu ħdejh qalulu: Ġwanni l-Battista bagħtna għandek biex nistaqsuk: Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor? Dak il-ħin stess, Ġesu fejjaq ħafna nies mill-mart, mid-batijiet, mill-ispirti l-ħżiena, u l-bosta omja oġbu jagħtihom id-dawl. Imbagħad wieġeb u qalilhom: Morru għatu lil Ġwanni l-aħbar dak li rajtu u smajtu, kif l-omja qegħdin jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi jifiequ, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu, u kif il-bxara it-tajba qiegħda tixxandar lill-fqar. Ħini jew min ma jitfixkielx minħabba fija. Il-kelma tal-mulej. Kemm hi profonda eżjes din id-domanda li jagħmlu d-dixxiepli lil Ġesu, id-dixxiepli ta' Ġwanni. Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor? U għalhekk id-domanda rridu l-ewwel qabel kollox nagħmluha lilna nfusna. Jien x'qiegħed nistenna f'dan il-miliet? Lil min qed nistenna? Nixtieqek li f'dawn il-jiem inħallu il-figura tal-Verġni Marija tmexxina f'dawn il-jiem tan-novena. Il-min qed nistenna f'dan il-miliet? X'qiegħed nistenna? Pjaċiri, rigali, jew il-dak li kapaċi iqajjimni u jagħtini l-qawwa li nimxi? Għaliex Ġesu kif jirrispondihom? Jirrispondihom jgħidulhom: ejdulu il-Ġwanni dak li rajtu u smajtu. It-sopop jimxu, il-lebrużi jfiequ, it-torox jisimgħu, il-mejtejn iqumu. U dan Ġesu għadu jagħmlu magħna, dan huwa s-sinjal. It-torox ifiequ. Ejjew nitolbuh il-mulej biex aħna narfu wkoll nistennew li huwa tassew li jiftħilna widnejna għall-kelma tiegħu. Qegħdin ngħixu f'dinja imtarxa minn tant vuċijiet u tant hawn vuċijiet li qegħdin joħonqu jitfulna il-kapaċità li nisimgħu lilu. It-sopop jimxu, qegħdin insappu u maħniex nintendu. Maħniex kapaċi nimxu sew fil-ħajja tagħna.
Għax qegħdin infittxu il-pjaċiri flok il-ferħ veru. Tgħidulu fejn hi d-differenza? Id-differenza qiegħda hawn. Il-pjaċir huwa momentarju għal ftit mumenti. Imma mbagħad iħalli void kbir. Biex ma jħallix anke dieqa. Taħsbu li billi tajna ħanatu li żgħażagħ tagħna u ngħidulhom li bid-droga ħajimlew il-vojt. Mhux se jimtela l-vojt tal-bniedem fil-qalb. Il-ferħ eżjies jiġi biss mingħand Alla. Nixtieq nħarskom hekk, nitlobkom hekk, it-torox jisimgħu il-mejtin iqumu. Il-mejjed iqum. Immowtien mhux meta ipoġġuni f'tebutu f'qabar, imma jien nista' qiegħed mejjed bħalissa. Għax jiena qtajt kull relazzjoni, għax jiena ninsab miġġielet. Intom araw x'kelma qawwija nużaw meta xi ħadd jillatika mal-ieħor. U xi drabi f'dawk il-mumenti ta' rabja x'tgħidlu? Mur quddiemi, ma rridx narak iżjed b'għajnejja. Tkellemnejx iżjed, xi fisser? Jiena qtajt ir-relazzjoni, jiena stess inżilt fil-qabar. U l-bxara tajba tixxandar lil-fqajrejn. Quddiem din il-miżerja kollha tiegħi u tiegħek, quddiem din il-miżerja kollha tad-dinja. Imma l-kelma tal-Alla kapaċi tqajjimna. U għalhekk ejjew ma naqgħux f'pessimiżmu, imma nagħmlu kuraġġ. Ejjew inħarsu lejn il-Verġni Marija, arawha hawnhekk f'din iġbija. Il-bambin Ġesu għadu mhux hemm, għadu ma twilidx. Imma raw kif idejja qiegħda fuq qalba u fuq qalba ħireġ id-dawl. Għaliex? Għaliex dak in-nar kebbes il-qalba huwa in-nar tal-fidi tagħha. X'ixtaqet Marija? X'tixtieq Marija? Sant Wistin jgħidilna qabel ma nislitu fil-ġuf, nislitu f'qalba. Dak hu li xtaqet Marija, il-preżenza ta' Alla f'ħajjitha. Ejjew nitolbuha. Nitolbuha biex tkabbar fina propju din li nħossu dak in-nar ta' imħabba li Alla għandu lejja u lejk. Dak in-nar tal-imħabba li lill-Alla waslu biex isir bniedem bħali u bħalek. Biex jiġi wkoll bżonn ta' min idur bih. Fil-lejl tal-miliet naqraw dik is-sentenza qawwija. Fisqietu u medditu f'maxtura. Alla li kapaċi jiċċekken. Imma jiċċekken biex jimla il-qalb tal-bniedem. Jekk il-bniedem huwa lest li jiftaħlu. Kif kantajna fl-ewwel innu, Marija hija l-bieb tal-Avvent. Il-bieb ta' dari jiena nista' niftħu għal kulħadd u nista' nagħżel għal min niftaħ il-bieb. Ejjew inħallu il-bieb tagħna magħluq għal dak li jrid jisraqilna il-paċi ta' qalbna. Imma niftħuh għall-awtur tal-paċi, il-Mulej Ġesu.
Jitolbu lil Alla l-Missier li ġej iżurna biex jagħtina hu stess islim tiegħu f'qalbna. Nitolbuh bil-ħerqa u ngħidulu ejja mulej Ġesu. Biex il-Knisja tħabbar bil-ferħ li inti ġej biex terfana mill-waqat u l-fraġilità tagħna. Nitolbu biex kull bniedem, partikolarment dak li huwa imtarrax għall-kelma tiegħek, jaraf jisma' il-kelma, kelma li tagħti il-ħajja. Nitolbu biex il-koll kemm aħna ikollna ħniena u modrija lejn xulxin, ħalli narfu ngħinu lil xulxin fil-mixja tagħna lejk. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż ta' Ummok Marija, nissel fil-familji tagħna in-nar ta' imħabbtek. Ħajkebbes il-familji tagħna fl-imħabba tiegħek. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu ejja mulej Ġesu u ġeddet l-ġubijiet tal-imħabba tiegħek fl-umanità, bilanċ għall-verità, għall-ġustizzja, għall-imħabba. Int li tgħix wis-salt għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li jint waqqaft u b'qawwa kbira isseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżoħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-om verġni stennitu bl-akbar għoża, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għal misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-iżirġ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżersi, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ogħla tas-smewijiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-ogħli tas-smewijiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li ilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala mistier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati jarina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħarex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
jew hekk dal-ewwel jum tan-novena, il-mulejn jitolbuh u ngħidulu kebbes fina in-nar ta' imħabtek. Kebbes fina in-nar ta' imħabtek. Hekk irripetuha din il-ġegolatorja hekk ċkejkna matul il-ġurnata. Kebbes fija mulej dak in-nar tal-imħabba tiegħek. Għamel li jiena f'kull ħaġa li nagħmel dejjem infittxek, nixtieqek, nixtieq il-paċi tiegħek. Nitolbu mulej il-ħnina tiegħek biex minn din l-għajnuna Quddiesa li ħadna ninħelsu issa minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja bi Kristu Siedna. Iddu flimkien tliet Ava Marijiet illumna Marija biex tkompli tkuni il-mudell u l-għalliema tagħna f'dejn l-istennija għal miġja tal-mulej. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Xtieq infakkarkom f'dik is-siġra tal-karità. Ejjew inżejnuha bl-opri ta' karità, affarijiet tal-ikel biex inqasmuhom f'dawn il-jiem diġà bdejna nqasmu lill-familji li huma fil-bżonn. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.